Fil-programm elettorali Laburista kien ġim wiegħed li l-fondi mgħoddija lill-Kumitat Olimpiku Malti jibdew ikunu bbażati fuq iċ-ċikli Olimpiċi ta' kull 4 snin. Waqt iċ-ċeremonja tal-iffirmar, is-segretarju parlamentari responsabbli mill-qasam tal-isport Stefan Bontempo qal li dan il-ftehim storiku se jgħin lill-Kumitat Olimpiku Malti biex juża l-fondi skont kif jara li jkun meħtieġ. Bontempo qal ukoll li fis-sena li ġejja se jsir investiment ta' 2,500,000 euro fil-faċilitajiet sportivi eżistenti. Il-President tal-Kumitat Olimpiku Malti, Julian Page Bonello, spiega kif dan l-investiment se jkun qed jgħin biex l-atleti ikunu jistgħu jippjanaw iżjed fit-tul. L-atleti u anke l-federazzjonijiet nazzjonali tagħna jistgħu jippjanaw ħafna iktar fit-tul milli kif konna qabel. Qabel kull sena dejjem tistenna jekk se toħroġ somma jew le, issa aħna għandna ftehim minn issa ġifieri sa wara l-Olimpijadi ta' 2016 fil-Brażil. Min-naħa tal-Kunsill Malti għall-Isport, iċ-Chairman Luciano Buzuttil fisser kif dan il-ftehim se jkun qed joffri stabilta fl-isport Malti, billi jsir investiment fl-atleti li fl-aħħar mill-aħħar ikun qed jinċentivhom. Nofrulhom stabilita, qed inżidu anke l-somma li għal iktar somma għolja li qed tirċevjaw il-Kumitat Olimpiku Malti minn 1998. Sa hawnhekk allura inti qed tagħti aktar inċentiv mhux biss bis-support morali imma bil-fattex wara kollox biex inti s-supporti għall-isport trid tinvesti fih u tinvesti fin-nies. Dan l-investiment fit-tul huwa meħtieġ bilan li l-atleti Maltin imorru aħjar fil-lop internazzjonali li jipparteċipaw fih.